25 persuna instabu jgħixu illegalment f'Raħal Ġdid u l-Fgura. Il-Pulizija qalet li dawn instabu wara ispezzjonijiet li saru tnejn filgħodu minna u mis-servizzi ta' detenzjoni. F'dawn l-ispezzjonijiet instabu diversi persuni ta' nazzjonijiet differenti fosthom mill-Indja, mill-Bangladesh, mis-Sirja u mill-Kolombja. Dwar dawn l-ispezzjonijiet il-Ministru għall-Intern Byron Kamilleri qal fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook li immedjatament se jibda il-proċess sabiex dawn l-individwi ma jibqgħux pajjiżna. Dawn l-ispezzjonijiet seħħu wara l-operazzjoni kbira li saret fil-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa li għadda fil-Marsa. F'dik l-operazzjoni il-Pulizija sabet 49 ruħ li kienu qed jgħixu b'mod illegali f'pajjiżna. Din l-operazzjoni kienet tinvolvi madwar 150 uffiċjal tal-Korp tal-Pulizija flimkien ma' ħaddiema minn forzi dixxiplinati oħrajn.